Fil-ġonna tal-Palazz Verdala il-kultura ħadet forom differenti, min idoq, min ikanta, min jisfen u min ipinġi. Il-protagonisti kienu kollha tfal u żgħażagħ. Il-Festival The Three Palaces li ġie organizzat mill-Uffiċċju tal-President flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall-Kultura u Gvern Lokali kien mifrux fuq 7 tlieli fejn ittellaw 9 konċerti minn 23 mużiċisti u kompożituri stabiliti Maltin. Malta, skont l-istatistika li hemm, qegħdin tieni l-ar għan-nies li jinvolvu ruhom direttament fil-kultura fil-performance arts. Naturalment jiena determinat li naqleb dan ix-xenarju u ma stax taqelbu minn ma tinvolvi kulħadd. U l-idea kienet li nagħmlu outreach kulturali u ninvolvu żgħażagħ speċjalment. U sibt kooperazzjoni assoluta mill-Kap tal-Istat, George Abela, ringrazzjah personalment, u naħseb li l-attività kienet suċċess u l-intenzjoni tiegħi hu li s-sena dieħla nagħmluha fuq skala anke akbar. The Three Palaces iġib ismu mill-fatt li l-President ta' Malta George Abela offra 3 palazzi presidenzjali, il-Palazz Verdala, il-Palazz San Anton u l-Palazz tal-Gran Mastru il-Belt bħala l-postijiet fejn isiru l-kunċerti. José Herrera faħħal il-President għal-ħidma tiegħu tul l-aħħar snin biex l-arti u l-kultura jingħata spinta li jixrieq ilhom. Huwa qal li dan jaħbad mal-fatt li Malta bħalissa qed tagħmel dak kollu possibbli biex tagħti priorità lill-kultura u tqajjem aktar imħabba leha, speċjalment fost iż-żgħażagħ. Permezz ta' dan il-festival ingħatat opportunità lil ġenerazzjoni ġdida ta' mużika. Tkellimna ma' Letizia Amodio, tfajla ta' 12 sena li saħret lill-udjenza preżenti bid-daqq tal-pjanu. Xorta bqajt ikkonċentrata u ħadd pjaċir ukoll għax kelli opportunità mill-isbaħ. Tkellimna wkoll ma' wħud minn dawk li żaru din l-attività. Għamilt dedni s-siġra imma għamiltilha xi ftit fjuri u għax penġejt ix-xemx u xita għamilt il-qawsalla. Post sabiħ ħafna, laqatni ħafna opportunità għat-tfal għaż-żgħażagħ teenagers fejn jistgħu jimirħu fil-mużika u fit-talenti tagħhom. U għat-tfal tiegħi li speċi għadhom żgħar u għadhom tilgħin speċi vetrina tajba lihom biex jaraw l-arti li hawn available. L-iskop ta' din l-attività huwa li The Three Palaces jiddaħħal fil-kalendarju kulturali bil-għan li jintlaħqu udjenzi ġodda u jkun hemm iktar opportunitajiet għal artisti żgħażagħ.